Wara l-manipolazzjoni li saret ħalli ikollu madwaru lil dawk li jrid u biss, il-Prim Ministru Robert Abela kompla jiddefendi l-mossa li għamel fuq is-7 distrett, il-ġurament u r-riżenja ta' Gavin Gulija mill-Parlament f'temp ta' 60 sekonda. Mistoqsem il-medja, Robert Abela ma ċaħax li kien li talab lil Gavin Gulija biex jirreżenja sekondi wara li ħal-ġurament ta' deputat parlamentari. Taraf li hemm differenza bejn co-option li tkun neċessarja biex jiġi elett kap ta' oppożizzjoni. Fej għandek kap ta' partit li jrid isib postu fil-Parlament. MP li kontesta casual election, rebaħa u tlabtu jitlaq wara ftit. Ma hemm ebda differenza xejn. Fl-istess waqt, aktar membri tal-kabinet komplew jikkonfermaw li il-manuvri ta' Robert Abela fil-Parlament biex fih ikollu lil min iritu u mhux lil min jażel l-elettorat ħadd ma kien jaf bihom, manuvra tal-Prim Ministru minn wara dar kulħadd. Din ikkonferma waslet mill-membri tal-kabinet stess li Manet News tqarrew kif l-kabinet u lanqas il-Grupp Parlamentari Laburista ma kien jaf bil-logħba ċess li pjana Abela bl-użu ta' Gavin Gulija. Wara li konfermawna dan kollu l-Ministri José Herrera u Carmelo Abela kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Deoda Battista, issa kien imiss lill-Ministru Michael Farrugia. Ministru, inti meta sirt taf li Gavin Gulija kien se jirriżenja mill-Parlament? Dakinhar li ħabbar fil-Parlament. Min-naħa l-oħra, il-Ministru Owen Bonnici kien wieħed mill-ftit li ħareġ u għal Robert Abela. Naturalment nirrispetta li għażel li jkompli x-xogħol tiegħu fil-qasam tal-MTA. Mux għetnajlek ma tirrispettax, deċizjoni tiegħu naqblu 100%, pero inti meta sir taf li kien se jirriżenja, sir taf dak il-ħin jagħmel jew forsi kont taf qabel. Sax nifhem x'inhu lan tad-domanda, ġifieri jekk deputat jażel li jrid le mhux għax naffejt idu taslu issa id-deċiżjoni li deputat jirriżenja hija deċiżjoni ta' dak id-deputat. Intant il-ġimgħa filgħodu il-Prim Ministru konferma li huwa Oliver Scicluna l-mażul tiegħu biex jidħol fil-Parlament wara l-aħħar manuvri li saru biex is-siġġu ta' Edward Scicluna jingħata lil min irid Robert Abela. L-isem ta' Oliver Scicluna tressa quddiem il-Grupp Parlamentari Laburista għall-approvazzjoni.